Illum il-kelma talla tfakkarna li aħna qegħdin nagħmlu festa lil Ġesu Sultan. Fġieħ l-imħabba li biħabna u li din hija wkoll stedina lina biex nuruh li kapaċi nirrispondu b'imħabba, forsi fuq grat inqas, għal tant imħabba li rċivejna. Hekk qal l-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna waqt iċ-ċelebrazzjoni djoċesana fil-Festa Liturġika ta' Kristu Re li saret il-ħadd filgħodu fil-Knisja Arċimatriċi u Arċipretali ta' Santa Katarina fiż-Żejtun. L-Arċisqof kompla jispjega kif ħafna drabi jidnub huwa sqaq li ma jinfitx u li tibda tħokk rasek kif se toħroġ minnu. Qal li għalhekk li għandna nafdaw fil-mulej Ġesu u ma naqtawx qalbna mill-ħniena u mill-imħabba tiegħu. Intant il-ħadd fil-għaxija saret iċ-ċelebrazzjoni djoċesana fil-Bażilika ta' Kristu Re f'Raħal Ġdid. Tul iċ-ċelebrazzjoni tkanta l-asar u ingħatat il-barka sakramentali. Charles J. Scicluna qal li hemm bżonn li dawk fl-ogħla pożizzjoni jużaw il-poter għal ġid tal-komunità u mhux għall affarijiet personali. U xi jġibna hawn ta' kull sena. Meta nfakruh, niglorifikawh, nirringrazzjawh li hu tassew Sultan. Ġesu jgħid ċaru tont is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. U din hija aħbar tajba. Għax is-saltniet ta' din id-dinja jiġu u jmorru. Għal ukoll li jeħtieġ li bħal Kristu inħennu għal proxmu li nkunu lesti li nisimgħu lil xulxin. Inti tista' tgħid jiena l-ġimgħa kbira taf kemm inħobbahux. U mbagħad tara bniedem ibati u tgħidlu aħbes. Xi tħoss l-omm li tisemmek tgħid hekk. U jekk ikun ħuk jew ibnek tgħid l-istess. Iċ-ċelebrazzjoni ta' din is-sena kienet waħda b'differenza kif għal darba oħra ma saritx il-purċissjoni annwali sabiex kollox isir skont il-miżuri relatati mal-pandemija.